Kompla l-investiment fil-korp tal-pulizija bit-taqsima tal-kavalleriji issa tikseb żewġ tiżwiemel u vetturi ġodda trasport tagħhom. Iż-żwiemel ġodda ta' 64 inxtraw minn Limerick fir-Repubblika Irlandiża u se jieħdu post żewġ żwiemel oħrajn li issa rtiraw wara li għal dawn l-aħħar 9 snin taw servizz fil-korp u fil-komunità. Iż-żwiemel irtirati kienu nataw bħala għotja fl-2016 iżda se jingħataw lis-Second Chance Horse Sanctuary fir-Renju Unit biex igawdu l-aħħar snin tagħhom hemmhekk. Bl-investiment fis-sezzjoni tal-kavallerija ħaseb ukoll fl-akkwist ta' vetturi speċjalizzati għal ġar ta' żwiemel b'aktar minn 200,000 euro. Kull waħda mill-vetturi bi pjattaformi apposta kapaċi ġġor f'kumdità żewġ bejjem f'daqqa. Il-Ministru għall-Intern issigurtaw ix-xogħol Byron Camilleri għal l-investiment massiġġ li sar fil-Korp tal-Pulizija issa laħaq ukoll is-sezzjoni tal-kavallerija. Is-sezzjoni tal-kavallerija fih dan il-Korp tal-Pulizija taqdi rwol importanti ħafna. So jekkux patrolling, mass events, so jekkux iċ-ċerimonjal u anke attivitajiet oħra li jkun hemm bżonn propju din is-sezzjoni għax-xogħol tal-Pulizija. Issa wkoll qed tissaħħaħ mhux biss l-investiment fi żwiemel ġodda fih dan il-Korp tal-Pulizija, però anke wkoll l-għodda u l-makkinarju u l-vetturi sabiex dawn iż-żwiemel jinġarru minn post għal ieħor bl-aktar mod dinjitus. Min-naħa tiegħu il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa wara s-sodisfazzjon tiegħu għall-investiment qawwi li sar fil-Korp tal-Pulizija matul dawn l-aħħar snin. L-eqdem sezzjoni fil-Korp tal-Pulizija u allura b'investiment li eċċedi il-200,000 euro qegħdin ninawguraw żewġ vanni ġodda li jipprovdu iktar komdità lin-nies tagħna u dawn iż-żwiemel li jġorru rank ta' spettur fil-Korp tal-Pulizija. Is-sezzjoni tal-kavallerija tal-Korp tal-Pulizija kienet waqfet fl-1859, 45 sena wara li nħoloq il-Korp. Kienet l-ewwel sezzjoni speċjalizzata u għadha topera sal-lum il-ġurnata. B'kollox il-kavallerija tot 15-il żiemel b'kull wieħed li għandu rank ta' spettur. Xogħol din it-taqsima jvarja minn patrols, preżenza waqt attivitajiet tal-massa u lob sportiv sa skorti ċerimonjali ta' kapijiet ta' stat fi żjarat statali u preżentazzjoni ta' kredenzjali minn ambaxxaturi. Issa bl-akkwist ta' żewġ vetturi għal ġar ta' żwiemel il-kavallerija tal-Pulizija se tkun tista' tifrex aktar il-preżenza tagħhom f'Tiblit u fl-Irħula ferm il-bogħod mill-kwartieri tagħha fil-Marsa.